417 il-miljun, daqsek tiswa r-rabta li għandu l-gvern mal-elektrogas f'kuntrat il-liġi kundannat bl-aħrax mill-Awditur Ġenerali Xurilu. Fi klim sempliċi, biex il-gvern jinħal minn dan il-kuntrat, kull ċittadin Malti ikollu l-ħallas l-ekwivalent ta' 1000 euro, 1000 euro minn bujetna. Dan kollu ġi zvelat waqt li kompliet id-diskussjoni fuq il-power station tal-elektrogas fil-Kumitat Parlamentari għall-Kontijiet Pubbliċi fejn ġi eżaminat il-kuntrat marbut ma' din il-power station. Fil-laqgħa tal-PAC, wieħed mill-konsulenti tal-Enel Malta David Gallia u l-Awditur Ġenerali qalu li biex il-gvern joħroġ minn dan il-kuntrat u joopera dan l-impjant se jkollu jħallas 417 il-miljun euro. Mistoqsi dwar dawn il-fatti, il-Ministru Edward Zammit Lewis wera li ma jafx kemm tiswa l-pajjiż din ir-rabta. Taf kemm hi l-ispiża biex tħallu minn dan id-din. Mhux se nidħol f'dettalji u ma naħsibx li hu l-lok. U pressat b'aktar domandi, Zammit Lewis tqar li ma xtaqx jagħti l-opinjoni tiegħu. Naf li hemm ukoll proċeduri ġudizzjali inħalli. Ovvjament m'għandix nesprimi opinjonijiem. Intant fl-istess laqgħa tal-PAC kien konfermat li d-deal skandalus tal-elektrogas kien miftiem mal-Partit Laburista sa minn qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013.